tfittex biċ-ċart! Okay, sorry! Hi, Ammi, l-axjar t-sannaħar. Dawn kienu taħħa lista tiegħi. Imma ma nistax insibha. Ħasab tista' tgħinni? Nix trajt dil-imbarazz. Da s-seklu. Nippożali, ejja! Jisib tafhom sewwa u dan naħat. Għanna skul kantoniera tal-il-bsira. L-uniku persuna li smajt li ma tafx bismi. Sorry. Jekk int minn tal-hotel, tista' taqbad u tdabbar rusek smajtni. Tilbiħom mill-qed nifhemux. Ħanitlaq għax fuq dil-bsira kollox ifakkarni f'dak kollu li mar ħażin. Li titlaq mhix faċli ta'. Meta tlaqt minn Malta fil-60s, żmien kien jibes hawn. Imma l-għana għaqqat il-Maltin kollha flimkien. Ejja nagħmlu għanja l-qedenaw. Laħħam il-bajt aħjar. Fejn l-leħet tal-emati! Għax ma nżommix. Għalija fisser kollox. Affarijiet li jiġru. Ma kulħadd jagħmel l-eżżett tiegħu. Ma tibżax li tieħu żball. ġibta ħażin għallu? Provada.